Skandlu ieħor fil-qasam tal-enerġija. Dan kif din il-ġimgħa ġie żvelat li l-kumpanija Streamcast Technologies kellha tinvesti il-miljuni f'data center fil-mini tal-Enemalta fil-Marsa. Iżda minflok jidher li l-Gvern tal-Labor għamel deal li ġie deskritt bħala skemm imħallas minn flus il-poplu. Il-Partit Nazzjonalista qed jieħu bl-akbar serjetà l-aħbarijiet ippubblikati fuq is-sit tal-aħbarijiet lokali The Shift News li ma' sit tal-aħbarijiet allega li kien hemm pjan qarriqi sabiex jinsterqu 5 miljun euro mit-taxxi tal-poplu. Kombinazzjoni l-eks Ministru Konrad Mizzi kien involut f'dan l-allegat skandlu. Fis-qarrija mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, il-Partit Nazzjonalista saħaq li l-poplu qed jistenna r-risposti u l-ispjegazzjonijiet tal-Prim Ministru Robert Abela u tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat dwar dan il-każ. Il-poplu jistenna wkoll spjegazzjoni dettaljata mill-eks Ministru għall-Enerġija Joe Mizzi u taċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta Frederica Zoppardi u li tintrefa' r-responsabilità ta' min ħa dawn id-deċiżjonijiet. Dan jidher li huwa skandlu ieħor tal-mistħija li l-Oppożizzjoni se tkun qed tistenna li jiġi awditjat u investigat u allura l-Gvern l-Enemalta għandhom ħafna xi jwieġbu. Il-Partit Nazzjonalista fis-sqarrija qal li se jibqa' jisħaq li kull kuntratt jew ftehim li sar fil-qasam tal-enerġija għandu jiġi investigat għax dan il-Gvern issa għandu track record ikkulurit fil-korruzzjoni u s-serq sfaċċat mill-bwiet tan-nies. Il-Prim Ministru Robert Abela għandu jispjega kif intażlet din il-kumpanija li m'għandha l-ebda esperjenza f'dan il-qasam u min għażilha. Dan huwa skandlu li jiġbaħ ħafna lil dak li ġara fil-każ tal-bejħ tal-istwarijiet lil kumpanija fantażma. Jekk irid jittieħed bis-serjetà, Robert Abela għandu jitlob spjegazzjoni mill-eks Ministru Joe Mizzi u jgħid lill-poplu id-dettalji kollha dwar iż-żjara tiegħu fl-Indja f'Mejju tal-2018 biex iżur id-data centers fantażma ta' din il-kumpanija li lanqas biss kienu għadhom inbnew. Fil-waqt li l-Ministru Michael Farrugia li llum taħtu taqa' r-responsabilità tal-enerġija għandu jippubblika l-fatti kollha, il-Partit Nazzjonalista qed jistenna wkoll li l-eks Ministru Joe Mizzi jispjega x'irwol kellhom Brian Tonna u Karl Cini tan-eksebitiv dan kollu u x'ġara minn dan it-taparsi investiment ta' 5 miljun euro li sar mit-taxxi tagħna u li l-poplu Malti qatt ma ħa xejn lura minnu.